Il-President tal-Kunsill Ewropew reġġa' sejjaħ lejn Brussell il-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea sabiex jiddiskutu l-immigrazzjoni. Tusk sejjaħ din il-laqgħa b'emerġenza wara li matul il-jum tal-ħamis vot li tieħed mill-membri parlamentari Ewropej kien hemm qbil dwar ir-rilokazzjoni ta' 120,000 immigrant mill-Italja, il-Greċja u l-Ungerija. Bekk ir-rilokazzjoni se tkun dik ta' 160,000 persuna, kif din ir-rilokazzjoni ta' 120,000 persuna tfittex l-ażil tiżdied mal-proposta aċċettata aktar kmieni dan ix-xahar mill-Kunsill tal-Ġustizzja u l-Affarijiet Interni biex ikunu rilokati 40,000 persuna. Dan il-qbil se jġib miegħu it-tieni laqgħa tal-Ministri tal-Intern Ewropej fi ftit jiem. Il-membri parlamentari Ewropej qablu li jirrilokaw mal-15,000 persuna mill-Italja, 50,000 mill-Greċja u 54,000 persuna mill-Ungerija. Iżda s'issa l-Ungerija mhux qed tqis lilha nnifisha li tkun pajjiż minn ta' quddiem dan għax ma tridx li tagħti s-sem tagħha fl-iskema ta' rilokazzjoni. Fl-istess waqt is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon wera tħassib tiegħu għal mod ta' kif nhar l-Erbgħa il-Pulizija Ungeriża użat il-gass ta' dmugħ u l-kanun tal-ilma fuq l-immigranti biex jimbuttawhom lura mill-fruntiera mas-Serbja. Fil-fatt huwa sejjaħ dan l-aġir bħala inaċċettabbli. Wara d-deċiżjoni tal-Ungerija li tagħlaq il-frontiera tagħha, il-Kroazja saret alternattiva għall-immigranti biex jidħlu fil-qalba tal-Ewropa, partikolarment il-Ġermanja. Tul il-jum tal-Erbgħa, diversi immigranti li kienu qed jaqsmu mis-Serbja twaqfu mill-Pulizija Kroata fuq il-frontiera ta' Tovarnik. Awtoritajiet Kroati sostnew li pajjiżhom qed ibati biex ilaħħaq ma' dan l-influss qawwi ta' immigranti fis-sigħat wara li sabu l-Ungerija imblukkata. F'inqas minn 24 siegħa, il-Kroazja laqgħet aktar minn 7,000 immigrant. Għal darb'oħra l-Kummissarju Ewropew Avramopoulos, responsabbli mill-immigrazzjoni u l-intern, tenna li trasferiment tal-immigranti minn pajjiż għal ieħor mhuwiex is-soluzzjoni.